Il-kap eżekuttiv tal-MEPA Ian Staffraċ jgħid li ma jafx bil-menti dwar tniġġis tal-arja mill-power station waqt il-fażi tat-testjar. Jien ma naf bl-ebda ċirkostanza partikolari li kienet qiegħda tikkawża xi problema partikolari. Waqt li għalli hemm kwistjonijiet li tqajmu fil-kumitat imwaqqaf apposta u li fih ukoll rappreżentanti tal-MEPA, mistoqsi minn One News huwa ma kienx f'pożizzjoni li jagħti d-dettalji. M'għandix id-dettalji hawnhekk qudiemi, però l-issues mal-impjant ta' Telemara mhumiex biss il-kwalità tal-arja, ma l-issues kollha relatati ma' kif trid tiġi amministrata dik il-parti tal-power station. Skont il-MEPA fl-aħħar snin lanqas daħlu l-menti dwar il-problema ta' trap iswed. L-uffiċjal tal-MEPA Kevin Merċieqa qal li ma jeżisti l-ebda studju partikolari b'rabta mal-inċidenza ta' ċertu mart f'pajjiżna u tniġġis tal-arja. Żgur li m'hemmx xi studji partikolari li nista' nirreferi għalihom. Però m'hemm xejn biex jgħid isma' jekk Marko jibgħat mill-lażma qed jibgħat lill-lażma minħabba traffiku li hemm ġolba tal-bajda. Bil-kap eżekuttiv Ian Staffraċ jgħid li s-soluzzjoni għat tniġġis tal-arja hija fidejn il-poplu. Is-soluzzjoni hija fidej kull wieħed u waħda minna li forsi jekk għandna ċertu patterns li għax da fl-aħħar mill-aħħar il-ġenerazzjoni tal-enerġija ma ssirx għall-MEPA, issir għalina l-koll. Dawn id-dikjarazzjonijiet saru matul konferenza tal-aħbarijiet li matula l-Awtorità ta' Malta dwar l-ambjent u l-ippjanar ħabbret li akkwistat mobile station ġdid biex ikejjel il-kwalità tal-arja. Il-mobile station jagħmel parti mill-proġett kofinanzjat mill-Unjoni Ewropea bil-għan li jkun hemm titjib fil-kwalità tal-arja.